Il-vara ta' San Gaetano tal-Knisja Parrokjali tal-Ħamrun se tittella Ruma u l-Vatikan is-sena d-dieħla. Dan se jseħħ fl-okkażjoni tal-500 anniversarju minn mindu twafqet il-kongregazzjoni tal-Kjeriċi Regolari fl-14 ta' Settembru. Dawn ir-reliġjużi huma magħrufa bħala l-Patrijiet Teatini u wieħed mill-fondaturi tagħhom kien propju San Gaetano li dak iż-żmien huwa kien magħruf bħala Gaetano dei Conti di Tiene. Il-vara hija tal-artist Carlo Darmanino tlestit fl-1885 u kienet swit biss 20 lira sterlina. L-Ambaxxatur ta' Malta s-Santa Sede Frank Zammit spjegalna kif kollox beda minn kuntatt li jagħmel miegħu il-ġeneral tal-Patrijiet Teatini. Beda jurini pjan tal-ħidma li ħajamlu it-Teatini fil-500 anniversarju mill-fondazzjoni tagħhom. Li wieħed mill-fondaturi tagħhom kien San Gaetano. Huwa kompla jgħid li l-ġeneral tal-Patrijiet Teatini qalu li ċ-ċelebrazzjonijiet se jkunu fil-Bażilika Minuri ta' San Andrea della Valle. Minn hemmhekk, il-vera se tittieħed proċessjonalment sa Pjazza San Pietru fil-Vatikan. L-Ambaxxatur Zammit għamel kuntatt mal-Arċisqof li dderriġih għal parir mill-Arċiprit tal-Parroċċa ta' San Gaetano, Dun Walter Kawki. Dun Walter Kawki qalilna kif din l-aħbar intlaqat pożittivament mill-Ħamruniżi għax il-vara tant maħbuba ta' San Gaetano se tingħata pjattaforma unika li fiha se jintweraw l-arti u d-dedikazzjoni tal-Maltin. Kienet xi ħaġa sorpriża kbira. U n-nies ħadu ħafna pjaċir, kollha ġifieri kollha u naħseb li wkoll anki għall-poplu Malti għandu jifraħ b'din l-okkażjoni x'forsi din hija l-ewwel statwa li sa tasal Ruma hekk, jista' jkun forsi l quddiem ikun hemm xi opportunità ta' xi statwa oħra qaddisa, qed tifhem ta' xi qaddisa u qaddisa. Intant, waqt iżjara li għamel f'Malta din il-ġimgħa s-Segretarju tal-Istat tas-Santa Sede, il-Kardinal Pietro Parolin, sab ħin biex iżur il-Knisja Arċipretali tal-Ħamrun u l-vara ta' San Gaetano. U għamel dan wara suġġeriment tal-Ambaxxatur ta' Malta s-Santa Sede, Frank Zammit. Il-Kardinal Parolin kellu kliem ta' tifħira għal din l-opportunità unika biex il-vara tittella Ruma u sostna l-importanza li l-fidili jimxu wara l-kelma ta' Ġesu kif għamel San Gaetano. I am very happy and I applaud to this initiative. I think that is very timely and very opportune.